Ftit jinbiss il-bot mill-vot tal-Kunsilliera biex jikkonfermaw kap Nazzjonalista, Bernard Grech kompla bl-isforzi tiegħu li jostor il-ġlied u l-intriċċi fil-Partit Nazzjonalista fil-waqt li għalaq dawk li jkritikawh. Dan ħareġ ċar waqt intervista li kellu l-ħadd filgħodu fuq l-istazzjon tal-Partit Nazzjonalista. Fil-ħidma tagħna, fl-imġiba tagħna, fid-diskors tagħna privati manka pubbliku, irridu naraw l-ewwel ħaġa illi ma nagħmlux ħsara lill-partit. F'intervista li kellu huwa ħareġ ukoll b'appell biex in-nies fil-Partit Nazzjonalista jibżgħu għal xulxin, dikjarazzjoni li ħafna attribwixxewha miegħu innifsu hekk kif qed jappella biex quddiem il-vot tal-Kunsilliera ma sirlux iktar ħsara miż-żewġ fazzjonijiet differenti li baqgħu jiddominaw lill-Partit Nazzjonalista. Ejjew nipprattikaw politika fejn naħdmu flimkien, nibżgħu għal xulxin fi ħdan il-partit. Hawn il-kap kompla fejn ħalla f'artiklu fil-paġna ta' wara tal-Mument fih fil-waqt li appella l-vot tal-Kunsilliera, Bernard Grech sostna li se jkun qed jirristruttura l-Partit Nazzjonalista biex ikollu strutturi li jiżguraw id-dixxilpina u l-imġieba tal-membri kollha tal-partit. Din id-dikjarazzjoni li tkompli tindika kif Bernard Grech u t-tmexxija tiegħu se tkompli taħdem biex tagħlaq ħalq dawk kollha li jkritikawh, tmur tfid mal-kumment tiegħu il ħadd li għadda fuq l-istazzjon tal-Partit Nazzjonalista. Meta jinsitt kap tal-Partit fl-2020, kulħadd jaf x'diffikultajiet kien hemm, irnexxielna ngħid flimkien nagħmlu ħafna titjib. Intant Bernard Grech kompla bil-kampanja tiegħu li jkompli jpinġi kollox ileqqu sabiħ fil-Partit Nazzjonalista. Il-Partit Nazzjonalista dejjem mexa b'mod korrett. U baqa ma refa xejn mir-responsabilità għat-telfa tal-Partit Nazzjonalista fl-aħħar elezzjoni ġenerali u minflok sostna li qarreb lill-Partit Nazzjonalista lejn in-nies. Dan minkejja l-akbar telfa ta' partit politiku fl-istorja ta' Malta sovrana. Irnexxielna nqarbu l-partit lejn in-nies